Numru ta' toroq li jeħtieġu attenzjoni urġenti minħabba l-istat li qegħdin fih se jingħataw priorità fil-jiem li ġejjin. Waħda mill-wedid ewlenin li kellu l-Gvern kienet dik li fuq perjodu ta' 7 snin jirranġa t-toroq kollha ta' Malta u Għawdex. U fil-waqt li dak il-pjan qed jinħema hemm xogħlijiet li mhux se jistennew. Il-Ministru responsabbli mill-infrastruttura Ian Borg żvela li fil-jiem li ġejjin se jibdew ix-xogħlijiet tar-ranġar fuq diversi toroq li ilhom jokorbu għal dawra sew. Ma nistgħux ninsew li ċertu toroq għandhom bżonn ta' xogħlijiet urġenti fuqhom. U semmejt fuq il-paġna tiegħi fuq Facebook numru ta' toroq, però hemm iżjed minn dawn huma toroq kbar li jsiru użu minnhom minn mijiet, mhux eluf ta' vetturi kuljum u għandhom bżonn urġentament intervent fuqhom u dawk ser isiru fil-ġranet il-ġej. Fost it-toroq li se jiġu rranġati hemm triq Bontadini fl-inħawi tal-Imrieħel u Birkirkara, triq Birkirkara f'Ħattard u t-triq tal-Mużew biswit id-Domus Romana fir-Rabat. Il-Ministru Ian Borg spjega wkoll li din il-ħidma inizjali fuq ċertu toroq tmur pari passu ma' ħidma oħra li qed issir biex titwaqqaf l-Aġenzija l-ġdida li se tkun responsabbli biex tbiddel il-wiċċ tat-toroq f'pajjiżna. Naraw il-qafas legali u tekniku sabiex titwaqqaf l-Aġenzija l-ġdida li ser tkun responsabbli mis-7 snin investiment b'700 miljun euro sabiex isiru it-toroq f'pajjiżna. Il-Gvern għandu maħsub li fi żmien 3 snin mbagħad isiru 170 triq residenzjali li għadhom qatt ma ngħataw wiċċ ġdid ta' asfalt. Din il-weda elettorali dwar it-toroq tfisser ukoll li l-Gvern se jneħħi r-responsabbiltà tat-toroq minn idejn il-kunsilli lokali li iżda imbagħad se jingħataw fondi biex wara li l-istess toroq jitlestew jieħdu ħsieb il-manutenzjoni tagħhom.